Il-lejla tajba l-kulħadd kien ftit inqas minn 14 sena ilu li il-Papa San Giovanni Paolo II fakkarna fil-kliem ta' Ġesu duk inaltum, aqdef il-barra fil-font. U għamel dan fl-ittra apostolika li ġib l-isem fil-bidu ta' millenju ġdid. L-Assembleja tas-Sinodu Djoċeżan tal-Knisja Lokali tagħna mhux biss semmet dik il-kelma u laqeta, imma wkoll ħalliet l-eku tagħha jidwi fid-dokumenti tal-istess Sinodu. Fil-fatt fid-dokument tas-Sinodu Djoċeżan, Viżjoni ta' Knisja Komunjoni, naqraw hekk: aħna rridu nkunu knisja li segwi l-kliem ta' Ġesu meta ġurnata waħda wara li kellem il-folol mid-dajsa ta' Xmun, stieden lill-Apostlu biex jaqdef il-barra għal-qabda. Aqdef il-barra fil-font. Din hija stedina biex ninqalaw minn maxxat ta' sigurtà falsa biex niskopru il-preżent u nħarsu lejn il-futur, inċert jekk mibni fuq il-fraġilità tagħna, iżda sabiħ jekk mitfuħ fidejn il-Missier. Kif stajtu taraw mill-introduzzjoni li saret minn Miss Josephine Vassallo, l-esperjenza tar-riflessjoni, id-diskussjoni u l-konsultazzjoni dwar id-djakonat permanenti kienet waħda twila ferm. Għalkemm fit-tmiem is-snin 80 il-Konferenza Episkopali Maltija ta' dak iż-żmien approvat in-normi għad-djakonat permanenti, kien is-Sinodu Djoċeżan li għamel proposta konkreta dwar dan il-Ministeru ordnat fil-Knisja Lokali, jiġifieri l-Arċidjoċesi ta' Malta. Fost id-dokumenti pastorali tas-Sinodu, approvati mill-Assembleja Sinodali u promulgati mill-Arċisqof Merċieqa 11 sena ilu, hemm dak li jismu Viżjoni ta' Knisja Komunjoni. Diġà smajna minn dan id-dokument ir-referenza importanti għal silta qasira li b'kuraġġ u determinazzjoni titkellem dwar id-djakonat permanenti. Is-silta hija di: id-djakonat permanenti kien ġie restawrat mill-Konċilju Vatikan it-Tieni, mhux minħabba nuqqas ta' saċerdoti u reliġjużi, imma għax huwa kariżma oħra fil-Knisja. Id-djaknu permanenti jarrikkixxi il-pastorali tal-Knisja, speċjalment fl-oqsma tal-karità u l-assistenza. Is-Sinodu jitlob li jiġi studjat it-tifsir u s-siwi ta' djakonat permanenti. Għandha tiġi studjata bis-serjetà il-possibilità li jiġi introdott dan il-Ministeru fil-komunità ekklezjali Maltija. Din hija s-silta mid-dokument tas-Sinodu Viżjoni ta' Knisja Komunjoni 11 sena ilu. Personalment inħoss li sa ftit ilu konna bqajna fuq ix-xatt tas-sigurtajiet tagħna. Konna qegħdin għal żmien twil inkejlu l-fond tal-baħar, fejn ix-xatt kien biss xiber font użajna idejna biex kejjinna l-font tal-ilma. Fejn intbaħna li kien aktar font użajna qasba tal-qejsien. Fejn kien ftit aktar font u l-qasba ma waslitx sal-qiegħ, użajna għajnejna sa fejn dawn setgħu iwasslu għalkemm il-qiegħ ma kienx dejjem jidher ċar. Imma issa, biex nuża l-espressjoni tas-Sinodu Djoċeżan stess, qegħdin ninqalgħu minn maxxat tas-sigurtà falsa biex niskopru l-preżent u nħarsu lejn il-futur. Futur inċert jekk mibni fuq il-fraġilità tagħna. Iżda sabiħ, nerġa' ngħid sabiħ, jekk mitfuħ fidejn il-Missier. Mela din tagħna mhijiex qabża bla doċċ minn fuq l-irdum ta' Kemonett jew minn fuq it-tieqa ta' Dwejra ta' Għawdex. Imma hija qatfa il-barra, immexxija mill-Ispirtu ta' Alla. Id-discerniment tagħna bħala Knisja profetika li seħ matul is-Sinodu kompla kif
rajtu fit-timeline li ġiet preżentata minn Miss Josephine Vassallo kif għandkom fil-files, kienet timeline li komplet permezz ta' konsultazzjoni wiesa u ta' ħidma fil-kwiet fl-aħħar 2.5 snin. Xejn ma jiġri għad-doċċ jekk ikun marbut mal-pjan ta' Alla. Father Mark semma li providenzjalment il-bieraħ il-Knisja fakkret il-Beatu John Henry Newman li kien pionier tal-lajċi kważi 200 sena ilu. U l-Providenza tkompli. Għada, l-11 Ottubru, tiġi ċelebrata għall-ewwel darba il-festa liturġika tal-Papa San Giovanni 23. L-eżempju tiegħu, il-qarja attent tiegħu tas-sinjali ta' żminijiet, l-għażliet kuraġġużi li huwa għamel u l-abbandun totali tiegħu fidejn Alla għandhom jispirawna. Eċċellenza, aħna nemmnu li din mhijiex kombinazzjoni, mhijiex coincidence li jintħabbar id-deċiżjoni tiegħek dwar djakonat permanenti fil-viġilja tal-festa ta' San Giovanni 23 li inti għandek rabta ek speċjali miegħu. Mela mhijiex coincidence imma God incidence. U ta' dan nirringrazzjaw lil Alla li mexxa lilek f'dak li ħabbartilna ftit tal-ħin ilu u l-Knisja f'Malta għal din id-deċiżjoni. Diġà smajtu il-preżentazzjoni ta' Father Mark dwar il-ministerjalità fil-Knisja. U fakkarna kif il-pedament ta' kull ministerjalità fil-Knisja huwa s-sagrament tal-Mamudija. Forsi ftit huma dawk li huma konxi li s-subtitle tad-dokument tas-Sinodu Viżjoni ta' Knisja Komunjoni huwa poplu b'kariżmi u ministeri diversi. Dan is-subtitle ikompli jispjega mhux biss x'fih dak id-dokument tas-Sinodu, imma wkoll dak li għadu kemm spjega Father Mark dwar il-Knisja u l-Ministeri fih dana. Iridu nħarsu lejn il-Knisja fit-totalità tagħha, il-poplu ta' Alla, jiġifieri il-komunità ekleżjali tal-Imam Din, hija magħmula mill-kleru, mill-lajċi u minn dawk li ħadnu l-ħajja konsagrata. Il-Ministeru ordnat li għandhom u li jgħixu dawk li irċevew is-sagrament tal-Ordni Sagri huma l-isfijiet, is-saċerdoti u djakni. L-Ordni Sagri kif il-koll nafu huwa sagrament. Il-grazzja sagramentali tal-Ordni Sagri titħaddem minn min jirċeviha biex jgħin lil ħutu l-Imam Din biex jiskopru kuljum il-grazzja tal-Mamudija u jużawha fil-ħajja ta' kuljum fix-xhieda li għatu. Fi kliem ieħor, il-grazzja tal-Ordni Sagri qiegħda għas-servizz tas-saċerdozju komuni tal-Imam Din kollha. Ftit ilu semmejt il-Knisja lokali fit-totalità tagħha. Iridu nsemmu wkoll il-ġerarkija fit-totalità tagħha. Fi kliem ieħor il-ġerarkija ta' Knisja fid-djoċesi partikolari kollha l-isqof jew isfijiet, is-saċerdoti u d-djakni wkoll. It-tiġdid tal-Konċilju Vatikan II wassal ukoll għal riskoperta ta' djakonat bħala ministeru li jreġi waħdu fil-Knisja, fi kliem ieħor ministeru li mhuwiex tarġa' għal presbiterat. Aħna sa issa konna mdorrijin naraw id-djaknu bħala dak li qiegħed ftit xhur il-bogħod mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Nistaqsu li djaknu meta se tqaddes, meta ħa tagħmel prima messa. Kien fil-kuntest tal-iżvilupp tat-teoloġija matul l-ewwel nofs tas-seklu 20 li inkixef mill-ġdid il-ġmiel tal-Ministeru tad-Djakonat Permanenti. Fil-fatt kien permezz ta' qawmien patristiku l-studju tal-missirijiet tal-Knisja u interess imġeddet fil-ħajja tal-insara tal-ewwel sekli li ingħata dawl ġdid fuq dal-Ministeru. Matul il-Konċilju Vatikan II, numru ta' isfijiet kienu qajmu l-possibilità li fil-Knisja Latina jerġa' jidħol id-djakonat permanenti. Din il-proposta imxiet tajjeb fil-Konċilju u ġiet aċċettata. Fil-fatt, fil-paragrafu dwar id-djakni fil-Kostituzzjoni Dogmatika dwar il-Knisja, Lumen Gentium, insibu referenza ċara għal proposta li semmiet. U nikkwota,
Peress li dawn l-uffiċċji li huma meħtieġa ħafna għal ħajja tal-Knisja f'ħafna inħawi minħabba d-dixxiplina viġenti tal-Knisja Latina llum jistgħu jkunu eżerċitati biss bid-diffikultà, id-djakonat jista' fil-ġejjieni ikun restawrat bħala grad propju u permanenti tal-ġerarkija. Dan huwa dokument Lumen Gentium pubblikat 50 sena ilu f'Novembru 64. Fis-snin ta' wara l-Konċilju ħarġu jew direttivi jew dokumenti dwar id-djakonat permanenti. Bl-aħħar wieħed ippubblikat 16 il-sena ilu. Diversi knejjes lokali u mbagħad matul is-snin ippubblikaw dokumenti lokali dwar id-djakonat permanenti. Kull sejħa għal qadi fil-Knisja hija karatterizzata minn 3 aspetti. L-ewwel nett il-mulej li sejjaħ, kif spjega l-Arċisqof. It-tieni il-persuna li tara fis-sejħa u wara discerniment twieġeb għaliha. U t-tielet il-Knisja li wkoll wara discerniment tilqa' uffiċjalment dik is-sejħa malna il-persuna li mela għandna Alla li sejjaħ, il-persuna li twieġeb u l-Knisja li taċċetta dik is-sejħa uffiċjalment. Għalhekk huwa importanti li nifhmu li d-djakonat permanenti ma jidħolx billi l-Arċidjoċesi tagħmel xi call for applications bħal meta jkun hemm xi vacancy u din tkun tittimtela. Huwa importanti li nifhmu dan li d-djakonat permanenti huwa vokazzjoni. Bħalma huwa vokazzjoni is-saċerdozju ministerjali jew il-ħajja konsagrata. Għalhekk iridu nifhmu li din hija sejħa minn Alla li l-individwu huwa imsejjaħ iwieġeb għal din is-sejħa u finalment hija l-Knisja lokali permezz tal-isqof tagħha li tilqa' dik is-sejħa u tarafha bħala waħda awtentika. Jiġifieri sejħa li ġejja minn Alla li hija l-ġid tal-Knisja u li l-motivazzjoni ta' min qed iħoss li għandu s-sejħa hija li jrid jagħmel ir-rieda ta' Alla mhux jissodisfa xi bżonn jew xewqa personali. Huwa importanti wkoll li nagħmel referenza għal kuntest lokali. Fi kliem ieħor il-Knisja u s-soċjetà f'Malta. Tul dawn l-aħħar 100 sena l-Knisja f'Malta rad diversi żviluppi li fost l-oħrajn jinkludu aktar diversifikazzjoni. Dan jinkludi numru akbar ta' kongregazzjonijiet reliġjużi, speċjalment fl-ewwel nofs tas-seklu 20, u l-kontribut siewi u sabiħ ta' ħafna lajċi fl-appostolat. Il-preżenza tas-soċjetà tad-dottrina nisranija l-Mużew u twelid f'Malta ta' numru ta' movimenti ġodda wara l-Konċilju Vatikan it-tieni. Dawn huma biss ftit eżempji hemm ħafna oħrajn. Bħalissa il-lajċi attivi fl-appostolat ukoll għaddejjin minn bidliet u jkun tajjeb nifhmu x'qed jgħid dan is-sinjal. Bidla oħra li għaddejja hija dik minn Knisja identifikata mal-kultura lokali għal Knisja li teħtieġ tiskopri aktar il-vokazzjoni missjonarja jew evanġelizzatriċi. Huwa aħna naqraw dawn is-sinjali li rridu narfu wkoll is-sinifikat tad-djakonat permanenti. Naħseb kurjużi għal dak li ħan nipprova ngħid issa. X'inhi l-missjoni li huwa msejjaħ jaqdi djaknu permanenti f'Malta? L-introduzzjoni tad-djakonat permanenti fl-Arċidjoċesi ta' Malta tgħin biex tispikka aktar l-ikona ħajja ta' Kristu għaddej li ċekken biex ifejja il-bniedem joħorġu mis-solitudni tiegħu u jwasslu għal komunjoni. Dan l-aspett tad-djakonija huwa tant importanti u meħtieġ biex il-Knisja tkun tassew il-komunità awtentika li waqqaf Ġesu li għandu ikun preżenti b'mod kontinwu, tangibbli u li jidher. Kif dan ġie mfisser fid-dokumenti tas-Sinodu Djoċeżan. Id-djakonat permanenti huwa dak il-ministeru ordinat li jikkontribwixxi għat-tisħiħ ta' kull membru tal-Knisja f'dan l-aspett fondamentali tas-sejħa u d-dixxipulat nisrani, il-qadi.
jgħinu wkoll fil-bini tal-komunità nisranija f'rabta mas-saċerdoti u mal-lajċi u fit-tisħiħ tagħha. Huwa importanti li il-membri tal-Knisja li jiġu Malta ma jħarsux lejn l-introduzzjoni ta' djakonat permanenti bħala soluzzjoni għan-nuqqas ta' saċerdoti, dan diġà aċċenna li Monsinjur Arċisqof. Lanqas m'għandna nħarsu lejn il-missjoni ta' djaknu permanenti bħala xi forma ta' doppjaġġ ta' dak li huwa il-kontribut speċifiku ta' saċerdot. Dak li huwa partikolari fil-qadi tal-missjoni ta' djaknu permanenti huwa il-mixja ta' kenosis, tixjin għal-bini ta' kull membru tal-komunità. Issa dan jagħti sfond teoloġiku ta' spiritwalità u ta' discerniment għal-kandidati. Għandu wkoll rabta mal-Knisja lokali hija twieġeb għal dak li għarfet matul is-Sinodu Djoċeżan bħala priorità fis-soċjetà attwali Maltija, dik li tkun knisja, oħt u għaddejja, apparti li tibqa' dejjem ukoll u għalliema. Qegħdin nagħmlu enfasi fuq knisja li takkompanja, fuq knisja li taqdi. Il-kenożi, it-tixjin tidher billi djaknu jissieħeb ma' Kristu, il-qaddej ubbidjenti tal-missier. Id-djaknu jwiegħed din l-ubbidjenza lill-Arċisqof dakinhar tal-ordinazzjoni djakonali tiegħu. L-ubbidjenza tissarraf fir-responsabbiltà li biha id-djaknu jaqdi l-missjoni tiegħu kull fejn jibgħatu l-Arċisqof. Dan it-tisħib ma' Kristu, il-qaddej ubbidjenti li ġie biex jaqdi l-bniedem fis-solitudni, l-uġieħ u t-tifrik jista' jitfisser f'diversi modi, f'diversi momenti, f'diversi prioritajiet fil-Knisja u fis-soċjetà. Hemm aspett ieħor li huwa importanti li jissemma llejla. Huwa ċentrali li fil-każ tal-formazzjoni ta' rġiel miż-żewġin għad-djakonat permanenti, in-nisa tagħhom sa mill-bidu nett jakkumpanjawhom fid-diversi aspetti tal-formazzjoni tagħhom. Ir-rwol u l-preżenza ta' mart id-djaknu permanenti ma jistgħu qatt jitpoġġew fil-ġenb. Id-djaknu permanenti miż-żewweġ huwa msejjaħ biex ikompli jgħix il-vokazzjoni tiegħu bħala raġel miż-żewweġ, filwaqt li iħaddan ukoll l-ordni tad-djakonat. Ikun hemm bosta mumenti kemm waqt il-formazzjoni qabel l-ordinazzjoni, imma wkoll fis-snin ta' wara meta l-mara tad-djaknu permanenti u l-familja tiegħu jibqgħu jingħataw formazzjoni adegwata, ongoing formation continua. Nikkonkludi. Il-Knisja lokali għandha tkompli tagħmel minn kollox biex il-komunitajiet fi ħdana, il-komunitajiet tagħna, mela l-parroċċji tagħna, l-gruppi tagħna, ikunu tassew komunitajiet ta' discerniment. U dan dejjem frabta mal-mejda tal-kelma u l-mejda tal-Ewkaristija. B'tali mod li minn dawn il-komunitajiet irġiel jisimgħu u jiddixxernu is-sejħa għad-djakonat permanenti. Huwa essenzjali wkoll li jkollna strateġija ċara biex ir-riżorsi umani, spiritwali, pastorali u materjali nużawhom skont il-prioritajiet tal-Knisja lokali għas-snin li ġejjin u li dawn ir-riżorsi kollha jitqasmu baqal fuq numru ta' snin. Dan huwa aspett importanti tal-pjanifikazzjoni pastorali. Fil-bidu ta' din il-preżentazzjoni fakkartkom fis-sejħa lil Mulej qed jagħmlilna biex naqtfu l-barra fil-fond. L-introduzzjoni tal-Ministeri Lajkali kif spjega tajjeb Father Mark u ta' djakonat permanenti huma espressjoni attwali oħra, mhux l-ewwel waħda, espressjoni attwali oħra tal-qdif fil-font li Ġesu ordna lil Xmum Pietru. Tal-qdif fil-font li San Ġwanni Pawlu II sejjaħ lill-Knisja Universali fil-bidu tal-millenju l-ġdid.
u tal-qdif fil-font li l-Ispirtu Santu sejjaħ lill-Knisja lokali waqt is-Sinodu Djoċeżan. Dan il-mument partikulari tal-esperjenza ekleżjali tagħna nistgħu ngħixuh u napprezzawh frabta ma' dak li Papa Franġisku qal fl-eżortazzjoni apostolika tiegħu il-ferħ tal-Evanġelju ta' Novembru tas-sena li għaddiet. Għalkemm il-Papa ma jsemmix id-djakonat permanenti, xorta waħda nistgħu napplikaw dak li qed jgħidilna għall-Knisja lokali tagħna f'dan il-mument ta' grazzja. Huwa mument ta' grazzja li l-esperjenza tal-Assembleja Djoċeżana li trattat is-suġġett tal-lejla. Papa Franġisku jgħid hekk: ejjew noħorġu biex noffru lil kulħadd il-ħajja ta' Ġesu Kristu. Nippreferi knisja miġruħa, feruta u maħmuġa għax toħroġ fit-toroq, milli knisja marida bl-eluq u bil-kumdità taċ-ċertezzi li magħhom hi ggranfata. Iktar mill-biża li niżbaljaw, nittama li dak li jħarrikna jkun il-biża li ninalqu fl-istrutturi li jagħtuna protezzjoni falsa, fid-drawwiet li fihom inħossuna tranquilli, waqt li hemm barra hemm folla kbira, imġewħa u Ġesu li qed itennilna bla qiegħda għatuhom intom x'jieklu. Għalax responsabbiltà kbira għandna flimkien bħala Knisja. X'se nagħmlu? X'qiegħed jgħidilna l-Ispirtu ta' Alla l-ħaj? X'direzzjoni se nieħdu bħala Knisja?